Jiena fil-fatt għadni ma qrajtx l-artiklu preċiż, però ċemplu xi ġurnalisti qalu li xemm mhux m'hemmx. Tajjeb, jiena dan ma żvela xejn, dan hemm konġetturi ta' affarijiet li fil-fatt mhumiex minnhom. Da jekk jagħti impressjoni u qed jiġi interpretat li għandi xi flus x'imkien, jiena għamil dikjarazzjoni l-Herald Tribune illi probabbilment ma ġabitiex li jiena m'għandi ebda kontijiet barra minn Malta, ħlief il-kont li kelli Brussels biex fiha jiġi trasferit tal-paga li kelli Brussels. Fija m'għandi ebda konti ieħor barra minn Malta. Laqqas ta' ċentesmu wieħed. Dan jiġifieri li qed nirrapportaw huwa li għamilt trip bil-Bahamas, vera għamilt trip bil-Bahamas. Da tridu ngħidu wkoll, ma ninsewx li fil-rapport tal-Olaf stess qalu li ma għaddewx flus, jiġifieri dan ma kien hemm ebda flus involuti f'dak illi l-Olaf u tal-ħafna kjas illi kien hemm, allura ma nafx esattament l-iskop ta' din il-konġetturi u stħajjir. Il-fatt hu li jiena kont qed nitkellem dakinhar ma' nies li rridu daqsxejn parir minn għandi fuq kif jorganizzaw funds għal filantropija. Jiena qatt ma tħallas ċentesmu fuq dawn l-affarijiet, kont qed nagħti parir. Tkellimt magħhom fuq kif jistgħu jorganizzaw l-affarijiet, daw id-diskussjonijiet għadhom sejrin fuq daw il-funds, ġifieri din hija xi ħaġa reali illi għadha miexja, għadu m'hemm ebda konklużjonijiet fuqha, nispera li jkun hemm konklużjonijiet dal-waqt, però din hija l-istorja kollha, jiġifieri ma assolutament m'hemm ebda affarijiet cloak and dagger hawn, m'hemm ebda affarijiet ta' ħabi, imma huma affarijiet li huma trasparenti naturalment, anke fuq il-bażi tar-rapport tal-Olaf kif sar li jiġu ħafna konklużjonijiet bla bażi, da milli jidher qegħdin ġibdu konklużjonijiet bil-bażi.